il-partit li ħadem biex il-ġustizzja tkun u tibqa' il-fus ta' kollox. Dan huwa l-partit. Dan huwa l-partit li mhux biss flinnu ċarċar demmu għall-libertà. Dan huwa l-partit illi fi kliem ieħor, ħbib tiegħi, l-indipendenza nemnu illi kienet u għada il-pedament illi fuqu imbena l-Istat Demokratiku Malti. Stat li fih int dejjem tibqa' fiċ-ċentru tiegħu. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel dialogu waqt il-ftuħ tal-attivitajiet tal-indipendenza, dialogu li sar fi Pjazza Sant'Anna f'Taslima fejn Bernard Grech kien qed jitkellem dwar il-problemi ma jispiċċaw qatt li qed nesperjenzaw taħt mexxija ta' Gvern Laburista. U fakkar kif grazzi għal missirijiet naqt ingawdu pajjiż li tant kiber u mexa l quddiem wara li Malta kienet saret indipendenti. Nqim lil George Borch Oliver li kien il-vizjonarju politiku li wellet lil Malta indipendenti. Li kieku ma kienx għall-perseveranza tiegħu, għall-intelligenza, għall-għaqal, ma konniex le naslu biex insiru indipendenti. Meta ħaddieħor riedna nibqgħu sudditi, ħaddieħor ried differenti. Imma emmen ma beżax, kellu l-kuraġġ, emmen fil-poplu Malti u Awċi, emmen f'pajjiżna li nistgħu nkunu rajna fidejna. Xogħol li sfortunatament qed jisfuma fix-xejn quddiem Prim Ministru li jinsab marbut f'morsa b'riżultat li l-poplu Malti u Awċi qed ikompli jbati. Dan huwa gvern illi wedna l-ġenna fl-art imma qed jagħmel l-opposta dak li wiegħed. Wedu l Malta li fija jgħod xtaf, mhux il-min taf, imma intom tafu fil-fatt xamlu. Wedu l-aqwa żmien, wedu Malta li tkun tagħna l-kol, wedu Malta flimkien. Imma minflok weldu Malta li huma mardu bil-korruzzjoni, bin-nepotizmu, li huma mardu sfortunatament bis-serq illi huma wettqu. U kien hawnhekk fejn fakkar fil-ħtieġa ta' gvern li jmexxi l-pajjiżna fit-triq tajba. Ejjew neħilsu lil dan il-pajjiż, ejjew nimxu flimkien din il-mixja il-qoddim, ħarsu il-qoddim. Dik hija l-Malta li tixtiequ, dik hija l-Malta li qiegħda qudiemna fuq ix-xefaq qed inħarsu il-kol leha. Issa nibdew nimxu il-qoddim leha ħalli flimkien inweldu Malta ħilsa, Malta indipendenti mill-imperu mhux Ingliż imma mill-imperu tal-korruzzjoni ta' dan il-gvern. Indirizzat din l-attività Norma Camilleri li fakret kif l-indipendenza tibqa' mument fejn wieħed ma jistax jinsa minn fejn pajjiżna beda biex bekk jibqa' miex il qudiem. Dan meta qed naraw gvern li ġab kollas fid-diversi setturi fost dawn l-enerġija u s-saħħa. Iżda b'differenza l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiġġieled sabiex jassigura li kull persuna jkollha dinjità li jistħolha. Indirizzaw wkoll din l-attività x-Shadow Minister Jerome Caruana Cilia fejn qal li l-poplu għadda messaġġ fl-aħħar elezzjonijiet li xeba mit-tmexxija Laburista. U kien f'dan il-moment meta fakkar li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista żgur mis-seti hawn sabiex tassigura futur mill-aqwa għall-poplu. Intant, il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun qed jorganizza talaqgħat oħra fost in-nies sabiex jisma' dak li għandhom xi jgħidu u d-diffikultajiet li għaddejjin minnhom. Matul ix-xahar ta' Settembru se jkun hemm diversi attivitajiet organizzati mill-Partit Nazzjonalista illi se jilħu l-qofol tagħhom fl-20 ta' Settembru lejlet Jum l-Indipendenza permezz ta' mass meeting.